Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tat-Tfal ġie ppubblikat ktieb bilan li jixħed dawl u joħloq kuxjenza dwar it-traffikar tal-bnedmin. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-iskola primarja ta' Ħalkirkop, is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli żaret il-klassijiet tat-tfal u qrat fit-tlinji minn din il-pubblikazzjoni ġdida blisem Ħrejjef ta' Veru mill-awtur rinomat Malti Trever Zara. One News tkellem mal-awtur li spjega x'involvi dan il-ktieb li jiġbor rakkonti dwar karattri popolari ma' tfal li jgħaddu minn esperjenzi ta' moħqrija u sfruttament. Taħt l-istorja, bejn il-versi biex ngħidu hekk, għandna dan il-messaġġ. Illi l-karattri tal-ħrejjef, ġifieri ħadna karattri bħal Cinderella, Rumpelstiltskin, jafuhom it-tfal jafuhom kollha Snow White. Dawn il-karattri kollha għaddejjin minn xi tbatija. Dawn kollha biex ngħidu hekk ġew abbużati. Zara spjegaw wkoll is-sinifikat tal-ħrafa bħala mezz biex twassal messaġġ mat-tfal. It-tfal l ħaġa illi jekk toqgħod tippritkalhom, jekk toqgħod tkellimhom fl-astratt, jekk toqgħod toħroġ bit-teoriji. Ara l-iskop kien illi ma nkellmuhomx b'dal mod, imma nkellmuhom bil-lingwaġġ tagħhom. U liema lingwaġġ li jifhmu t-tfal? Storja. U x'tip ta' storja? Storja li jafuha diġà. Is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli spjegat li tħejjiet gwida għall-alliema u l-ġenituri dwar kif jaqraw dan il-ktejjeb ma' wliedhom. Fil-Jum Dinji tat-Tfal aħna ridna nagħtu rigal lit-tfal tagħna li ninvestu f'uliedna biex huma jkunu preparati u jevitaw ċirkustanzi li jista' iwassalhom għal saram. Il-ktieb se jitqassam fil-libreriji tal-klassijiet tar-raba' sena fl-iskejjel tal-Istat, privati u tal-Knisja, kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.